ħaġa li vera importanti waqt tqala hija pregnancy pillow. Ħafna nisa jiġu jixtruha wara li kollhom it-tarbija u jiġu jixtruha biex irreddaw it-tarbija. Għaliex il-pregnancy pillow hija tajba biex tpoġġi fuq ħoġrok, tagħmel it-tarbija fuqek u minn flok it-tarbija tiġi fuq ħoġrok u trid tella saqajk biex issib il-pożizzjoni bil-pregnancy pillow it-tarbija tiġi eżatti livell mal-breast. Mela, jekk inti tixtriha minn qabel meta tkun forsi fir-raba' xahar il-ħames xahar, meta tibda ssib li m'intix torqod komda, darek qed juġak, trid toqgħod iddur, tirranġa l-cushions bej is-saqaj, dak huwa l-żmien li tixtri pregnancy pillow. U tixtriha mhux biss biex tuża' hekk waqt itqala, se tixtriha kif qed ngħidu għat-tqala u mbagħad tuża' biex tredda t-tarbija u mbagħad anke meta t-tarbija tibda tpoġġi daqsxejn bil-qiegħda dak l-erba' xhur trid minn flok toqgħod ċatta telleva daqsxejn tuża' l-istess. Mela tista' tuża' verament kompletament sa sena se tuża' ilu żgur it-tarbija. Għax anke mbagħad meta jibda tagħmlu fis-sodda l-kbira minn flok jaqa' mis-sodda tagħmlu il-pregnancy pillow. Għax il-pregnancy pillow hija x-shape jata, isha U-shape. Mela, l-ewwel tista' tuża' kif qed ngħidu meta torqod. Meta torqod tagħmilha parti minnha bejn is-saqaj u parti minnha tiġi miegħek. Ħafna pregnancy pillows, per eżempju, dritti biss u trid toqgħod irranġa. Ftit pregnancy pillows magħmuli b'ħafna sens. Per eżempju, għandi waħda wekka, jekk norikom, di għandha biċċa tad-dar. Allura inti toqgħod fin-nofsa wekka, del parti tiġi bejn is-saqaj u di tiġi iżommlok darek. Allura meta inti tiġi biex iddur, minn flok toqgħod taqla kollox, kemm iddur fin-nofs. Di tiġi qed tissapporti għalhekk żaqqek u di ddaħħalha bejn is-saqaj minn wara. Issa, instabu ħafna riċerki li it-tarbija meta inti għandek waħda minn daw il-pillows bejn is-saqaj u tellaħħa daqsxejn iżjed il fuq, il-pelvic area jinfetaħ iżjed. Allura meta it-tarbija titwielet, titwielet b'inqas u ġieħ għall-om għax il-pelvic area jkun diġà format lest biex it-tarbija titwielet. Torqod fil-ġenb imma cushion bejn is-saqaj. U cushion trid tkun cushion fis-size tajjeb. Ħalli la tkun għolja wis is-saqaj u laqas tkun baxxa. Allura ixtri waħda tajba għaliex tasservik ħafna u tista' tuża anke jekk tkun qed taqra. Tista' tuża anke jekk tkun qed tara t-television biex iżomm komda għax din hija support pillow. Din ir-rokna ġiet miġjuba lilek bi xewqa tajba ta' Home Trends Baby and Kids.